Erba mit-ħaddim fih dan l-Industrial Project and Services Limited IPSL se jgawdu minn żidiet fil-pagi u titjib ieħor fil-kundizzjonijiet tax-xogħol. Dan ekkieb kien maqbul ewwel ftehim kollettiv għall-ħaddiema ta' din il-kumpanija. Is-segretarju tat-taqsima tal-metall u l-kostruzzjoni tal-General Workers Union Paul Buġeja qal li dawn il-ħaddiema kienu ilhom mingħajr ftehim kollettiv. Għall-IPSL, għall-ħaddiema tal-IPSL, jenna madwar 10 snin nokorbu biex ikollhom ftehim kollettiv daw. Ma dawn il-ħaddiema hemm ukoll eks ħaddiema tal-Kalaxlok kif ukoll ħaddiema oħra li jingħaqdu mal-IPSL minn entitajiet oħra tul iż-żmien li ilha mwaqfa. Finalment nexxinna naslu li ħanitek kulħadd se jintlaqat b'mod pożittiv, il-paga ħajtibu ta' kulħadd, kundizzjoni se jtib ta' kulħadd u ma tħalla barra ħadd. Taħt l-amministrazzjoni preċedenti kien hemm diversi talbiet iżda dawn waqgħu fuq id-dnejn toroġ. Mal-amministrazzjoni preċedenti nista' ngħid li kull ma ressaqna t-talbiet biss ilgħaliex ħanejtek id-diskussjonijiet as-saġġ qatt ma daħlu fis-seħħ. Però appena nbidlet l-amministrazzjoni, aħna mill-ewwel ġeddidna l-applikazzjonijiet li konna minna qabel biex jfittxu jiftħu diskussjonijiet, fil-fatt ftit xhur wara li nbidlet l-amministrazzjoni daw id-diskussjonijiet. Iżda dan il-ftehim ma jittrattax biss fuq il-kondizzjonijiet tal-ħaddiema. Fih mhux sempliċement diskussjonijiet għal titjib fil-kundizzjonijiet kellna, aħna ridna nevalwaw xi inġustizzji li sofrew dawn il-ħaddiema u fil-fatt sofrew ħafna inġustizzji. Allura ridna naraw dawn il-ħaddiema eżattament x'ħaqhom plus sumbat ridna naraw ukoll il-ħaddiema l-oħra li ġew minn entitajiet oħra biex naraw b'liema mod nistgħu ntejbu l-kundizzjonijiet tagħhom ukoll.